Il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Cyrus Engerers qal li fil-5 snin li ġejjin ċittadini Ewropej se jkunu qed joħorġu madwar 900 miljun euro biex darba fix-xahar il-Parlament Ewropew jiltaqa' fi Strasburgu minflok fi Brussell. Sostna li dawn il-flus jistgħu jintefqu f'inizjattivi aktar sewja u li ħafna vjaġġar ifisser telf ta' ħin u telf ta' madwar 180 miljun euro fis-sena. Dan barra l-impatt fuq l-ambjent. Għalhekk għal Engerer u se jaħdem favur post wieħed fejn jiltaqa' il-Parlament Ewropew. Sa dan it-tant meta kienet jieħu sehem fil-programm TX dwar l-enerġija, l-kandidat Charlon Guder qal li gvern Laburista mhux biss qed iwettaq dak li wiegħed fuq il-kontijiet talli qed jindirizza l-abbużi. Irrefera għal każi ta' tbabiż tal-smart meters u qal li mill-430 persuna li resqu l-qudiem l-Enemalta se tirkupra aktar minn 10 miljun euro. Spjega kif meta fl-2006 l-eks Ministru Austin Gatt kien ta' amnestija għal dawk li serqu d-dawl. L-Enemalta kienet irċevit 2400 applikazzjoni imma daħlet 600,000 euro biss. Tenna li fil-qasam tal-enerġija il-Partit Nazzjonalista m'għandux kredibilità. Il-kandidat Alfred Sant ħabbar li jekk ikun elett fil-Parlament Ewropew jixtieq jipparteċipa fir-repożizzjonar ta' Malta fih dan l-Unjoni Ewropea. Skont Sant, hemm bżonn li jiġu massimizzati l-benefiċċji li Malta tista' tieħu mis-sħubija tagħha fl-Unjoni Ewropea. Dawn għandhom jitqasmu b'mod aktar ġust fost il-poplu Malti. Wissa li fis-snin li ġejjin se tiżdied il-pressjoni għal aktar kontroll ċentrali fuq id-deċiżjonijiet tal-gvernijiet nazzjonali fl-Unjoni Ewropea. Tenna li jibqa' importanti għal Malta li tikkontesta l-politika ta' daqs wieħed għal kulħadd għaliex din tolqot ħażin lil pajjiżna.